L-att ta' miżuri li qed iwettaq il-Gvern qegħdin jinħassu u jagħmlu differenza. Xedet dan Martes Xikluna, li spjegat kif ir-ross fl-uniformijiet u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jagħmlu differenza lilha u l-familja tagħha. Jiena b'31% li ħad ifranka b'30 €. Nista' nagħmel ħafna affarijiet. Waqt attività f'Birkirkara qalet li l-flus li qed tifranka tista' tużhom għal affarijiet oħra, jew għall-inqas fis-sajf tkun tista' tixel ftit l-arja kundizzjonata biex tnaqqas misħana kbira f'darha. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li bla dubju il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni li għaddiet għaliex kellu manifest elettorali ambizzjuż. Issa l-Gvern qiegħed iġib ir-riżultati u fakkar fiċ-ċertifikat li l-Kummissjoni Ewropea tat lil pajjiżna fl-aħħar rapport tagħha. Żied jgħid li d-dejn ta' Malta meta mqabbel mal-prodott domestiku gross se jonqos u dan mingħajr żieda fit-taxxi. Il-kandidat għall-Parlament Ewropew Peter Cordina tkellem dwar l-importanza li l-Gvern qed jagħti lill-pensjonanti biex dawn ikunu jistgħu jgħixu f'ċerta kumdità magħhom mistrieħ li mhux se jsibu ruħhom fil-faqar. Dwar il-persuni b'diżabilità qal il-Gvern qed jieħu inizjattivi biex jgħin lilhom u lill-familji tagħhom biex il-kwalità ta' ħajja tagħhom titjieb. Min-naħa tiegħu il-kandidat Mario Farrugia Borg qal li gburi bil-Prim Ministru u l-Partit Laburista li għandu għal qalbu li l-fqir u l-batut ikunu fuq quddiem nett tal-aġenda u jaħdem politika bl-individu fil-qalba tagħha. Qal il-miżuri tal-Gvern huma maħsuba biex jogħlu l-livell ta' għixin tan-nies li għandha tkun il-missjoni ta' kull politiku u Gvern Laburista qed iwettaq dan b'miżuri li jolqtu lin-nies bħal żieda fl-istipendji, tnaqqis fl-income tax, childcare b'xejn, roħs fit-tariffi tal-MEPA, roħs tal-petrol u l-gass u serħan il-moħħ li dawn mhux se jitilgħu kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji.